fuq għandna menu li menu il-browsing jisir iktar faċli. Jekk irid imur direttament fit-tifħir, nafas tifħir u ħaddi hemmhekk l-istess għat-talb ta' nofs il-jum la saru l-kompeta. Ta' nofs il-jum billi għandna tliet turi dawn huma mqasmin f'tabs fit-tisa' f'nofsinhar u fit-tlieta. Mhux dak li jkun jagħżel lura li jmiss wara s-salmodija l-istess u qed jista' jagħżel lura li jkun jixtieq minn hemmhekk. Hija xi ħaġa komda ħafna mbagħad l-qasar minn l-istess u l-kompjeta. Imru lura jekk jiena se nagħżel San Francisco Saverio bħala festa t-tieni għajtin. Se jittlali t-tlieta ta' Deċembru San Francisco Saverio Presbiteru festa komunitarja tal-erwieħ. Hemm deskrizzjoni qasira li nsibu fil-brevjar imbagħad seħħa tifħel lill-Alla u talb ieħor meħud mill-propju u mill-komun. Pereżempju jekk għandna l-innu għal-presbiteru dan meħud mill-komun għax m'hemmx il-propju imbagħad intom id-daw ta' dinja belt li tkun qiegħda fuq montanja ma tistax inħema. Dak hija min-naħa tal-komun għax jiċċelebrata bħala festa jekk min-naħa l-oħra. Jiena se nagħmel it-tielet item li għad tifkira obbligatorja se jnar l-istess deskrizzjoni però imbagħad is-salmodija hija tal-ferja kif suppost tiġi ċelebrata. Fid-development tal-app qiegħed nagħti priorità li t-tifkiriet u l-festi li jinsabu fil-brevjar u allura l-app m'għandix it-talb tal-festi kollha. Pereżempju jekk hawnhekk ħammorru dedikazzjoni tal-Knisja tal-Birgu sejra titla' li isfel notifika żgħira li t-talb propju ma jeżistix u ħajjittieħed it-talb mill-komun biss. Però dik it-toast hemmhekk u dan jgħod għal diversi oħrajn, pereżempju fl-10 ta' Deċembru it-traslazzjoni tal-Madonna tad-dar tal-Orietu fl-Orietu. Il-talb għal din il-festa mhux miktub ser jintuża t-talb mill-Komun tal-Madonna f'dan il-każ. Min għandu dan it-talb u jixtieq li jiġi inkluż fl-app nistiednu jikkuntattjani u jagħtini t-text u jiena nżidu fl-app. Nispjegalkom features oħra li jinsabu f'dan l-iskrin u nibda bil-menu ta' taħt. L-ewwel buttuna hija id-dar il-home li taġettellali il-paġina li tkun. Għazza ser nafasa u taġa reġettellat il-ħamis l-ewwel ġimgħa tal-event. It-tieni waħda dak il-ktieb bilbi fuqu huwa il-brevjar fil-website tal-Lajkos. Biex jaħdem dan il-link irid ikolli il-Wi-Fi jew id-data on. Taħdej dak il-ktieb itellali il-qari tal-ġurnata li tkun. Taħdejh il-paternoster itellal il-formuli tal-missiena li insimu fil-brevjar. Imur issa għal menu li nisun aċċessaw dawk it-tled linji fil-parti tal-fuq nata xelluk top left corner fejn jiftaħ li dan is-side menu. Il-main view ħad ħarġa titfani fil-faċċata tal-bidu. Il-ħamis l-ewwel ġimgħa tal-avvent. Se nerġa' nidħol fil-ġurnata. Imbagħad għandi is-salmodija tal-ewwel ħadd li huma Psalm 62 l-Kantiku ta' Daniel u Psalm 149. Li jintalbu f'diversi situazzjonijiet hemm l-antifoni Marjani sal bil-Malti u bil-Latin. Il-Via Sagra hawnhekk hawn waħda għażla l-Via Sagra ma' San Franġisk, għamma li għad tradizzjoni li xerdu ħafna l-Franġiskani
matanna advanced, din hija feature avanzata ħafna fejn wieħed ikun jista' jagħżel xi xtieq. Pereżempju, nista' jiena nagħżel intella s-siġġima ferjali il-ġurnata ta' tlieta u hawnhekk nista' nagħżel tifkir obbligatorja mill-komun tal-Marti għal ħafna għal irġiel nagħmel generate u ttellali il-festa da b'dik il-ġurnata, però hija feature avanzata ħafna u m'inhiex se nispjega fid-dettall. Imbagħad għandna feature importanti ħafna oħra li hija settings. Nistgħu nażlu diversi dettali bħal istitut religjuż, u hekk qed taraw l-lista tal-istituti reliġjużi kollha. L-ewwel tlieta huma maqtugħin għalihom għaliex l-app tinkludi anka menu partikolari għalihom. Dan hija customization li toffri l-app dawk l-istituti reliġjużi li jixtiequ iżidu t-talb propju tagħhom jistgħu jikkuntattjawni. Ħanagħmel OFM u se taraw li fil-menu żdiedu dawk iż-żewġ icons u anka fis-side menu żdiedu wkoll xi links bħal talb waqt l-uffiċċju, l-preċi vokazzjonali, s-sikweris, is-salve Sankta Pater u l-kuruna Franġiskana. Dawn huma tipiċi tal-OFM. Jekk jiena nagħmel kapuċċini ukoll inbidlu dawk l-icons ħanagħmel fuq dak it-taw u hekk dan huwa l-bidu tal-atti komuni, it-talb tagħhom għandhom it-talb vokazzjonijiet u talb ieħor hawnhekk bħall-meditazzjoni. L-istess għall-ordni Agostinjan. Jekk wieħed jagħżel xi dak ieħor, il-menu jibqa' dak normali. Jiena nerġa' nagħmlu OFM. Dan għaliex għandu użu limitat li jirrigwardja dawn il-menuż u tal propju il-qudiem l-app ħatibda tuża dan id-dettall biex taħżel li ma festi jidru u ma jidrux. Imma dik għaliex ma ġietx implementata. L-istess dwar id-dioċesi, konferenzi episkopali tolqot li l-kulħadd min jixtieq jispeċifika jista' jagħżel id-dioċesi ta' Malta jew dik ta' Għawdex għal festi propji tagħhom. Il-lokalità wkoll jekk wieħed jagħżla il-qudiem ser tkun available għax ċertu lokalitajiet jiċċelebraw ċertu festi u mhux oħrajn. Is-salm tal-invitatorju by default huwa on kif rajqu rejtkom fil-bidu is-sejħa ta' tifer lilha għandek għażla bejn erba' salmi. Jekk ħankun hekk l-għażla ħadkun dejjem Salm 99. Meta jiena nixela, l-app ħad tibda tażalli is-salm differenti skont il-ġurnata li tkun. Pereżempju jiena ħa nitfih biex nurikom x'qed ngħid u ħanagħmel dan biex tmur fil-ġurnata tal-lum. Qegħdin taraw is-salm intażel huwa dak 94 mhux wieħed mill-oħrajn u dan jibqa' hekk sakemm dik il-feature tkun mażula. Settings jiena sejjer nixela, ħanagħmel dan u din darba għażilli salm ieħor. Spjegajtilkom il-features prinċipali tal-app li tista' tagħżel id-data li tixtieq mill-kalendarju, tista' tagħżel il-festa li tixtieq titlob għal dakinhar u hawnhekk id-diversi menus bħal dak ta' fuq li minna tagħżel lura il-bottom menu ta' taħt u side menu li tafsu meta tafes dawk it-tlet linji hemmhekk. Nittama li s-sibuha utli għal ħajja tagħkom ta' talb u nerġa' nfakkarkom li min nixtieq iżid it-talb tal-qaddisin tiegħu jew it-talb tal-istitut reliġjuż fil-menus jista' jikkuntattjani fuq fatherwalter@ofm.org.mt.